Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Il-ġimgħa l-oħra mort sal-buskett u aqtaw xi nexxilli nilmaħ. Żrinġ! Rajtu jaqbeż minn werqa l-oħra f'ħadira ilma. Tassew ħassejt nix-xurtijat li nexxilli nilmaħ wieħed. Xi nies sfortunatament ħobbu jaqbdu dawn iż-żrinġijiet u ma jħalluhomx jgħixu fl-abitat tagħhom. Malli jersaqt qrib, fl-ilma rajt ħafna mrieżeb żgħar jomu. Probabbli kienu żgħar ta' żrinġ li kont għadni kemm il-maħt. Iż-żrinġ però kien diġà sparixxa u probabbli mar jistaħba taħt xi werqa. Araw, l-imrieżeb li rajt kienu propju bħal dawn, iva, bla saqaj. Imma allura jekk meta jkun żgħir iż-żrinġ lanqas biss ikollu saqaj, kif meta jikber jirnexxielu jaqbeż minn werqa l-oħra? Illum Żiżi u sħabha qed ikellmu lit-ziju Frans. Qabdu miegħu fuq l-internet. Tetu qed jistaqsi lit-ziju Frans jekk hux qed jisimgħu. Iż-ziju Frans qed jgħidlu li qed jisimgħu ċar kristall. Iż-ziju Frans bħalissa qiegħed l-Afrika, il-bogħod ħafna minn Malta. Ara, Malta qiegħda hawn u l-Afrika qiegħda hawn isfel. Iż-ziju Frans qed jgħidilhom il-ġurnata ta' qabel jirnexxielu jsalva żrinġ li kien maqbut u qed ibati. Miskin iż-żrinġ. Ara, dan kien iż-żrinġ. Wara li salvah, iż-ziju Frans ħadlu xi żewġ ritratti wkoll. Kemm jidher kuntent iż-żrinġ u anke z-ziju Frans. Kika qed tistaġeb fuq kemm hu kbir iż-żrinġ li salva z-ziju Frans. Iż-ziju Frans qed jgħidilhom li żrinġ mhux minn dejjem ikun kbir daqshekk. Il-ħajja ta' żrinġ tibda meta żrinġhom tbit il-bajt li wara ftit ifaqsu u minnhom joħroġ marżeb xkejken u maż-żmien jibda jikber u jrabbi s-saqajn sakemm fl-aħħar isir żrinġ. Tetu qed jistaqsi lit-ziju Frans jekk iż-żrinġijiet jitkellmux. Smajtu tetu? Iż-żrinġ ta' wara z-ziju Frans qed jgħidlek li għandu l-ġuħ. Kollox jibda minn ħafna bajt ħdejn xulxin li minnhom ifaqsu ħafna mrieżeb bħal dawn tal-istampa bla saqajn u b'dembhom iferfer fl-ilma. Araw, qed taraw dan il-marżeb bla saqajn? Wara ftit ġranet min-naħa ta' wara ifeċċu par saqajn u ftit wara par oħra fuq quddiem. Donnu hekk diġà qed jixbaħ ħafna l-iżrinġ adult. Imma sten, iż-żrinġ adult ma jkollux demb, mhux hekk? Infatti, aktar ma jgħaddu ġranet, id-demb aktar jiċkien sakemm fl-aħħar jisparixxi u jifforma iż-żrinġ adult kif nafu aħna. L-aħwa xi proċess interessanti. Kontu tafu li żrinġijiet ħafna drabi issibhom f'postijiet viċin l-ilma u kontu tafu li fl-Afrika jeżisti speċi ta' żrinġ ħafna akbar miż-żrinġijiet li aħna mdorrijin bihom. Infatti, dan l-ispeċi ta' żrinġ jista' jikber kważi daqs qis ta' qattus. Il-laħwa! Probabbli ikollu bżonn werqa ħafna kbar biex jistaħba. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.